مني انت تليت عملت مش بس عاد بدي اكرمك نسلم لك كيف انت نسلم لك شارلز كيف الويكند بزي ينو وقت النشر وانت جيت من نهاية السفل تمانتا دلودو كمال لغا لقص خابي السويت راد بيرا اعتاك لتلايت فوق البيت ينا مش نرى الاسبتاكل هسينا فينا هم ترى النشر فتيت عملت شنا لا متلانا من لا كنا نقرأ سايتي ونقرأ بيرا اما وكنا نقرأ شنا كنا هاد دير دير اللي كنت نزلة نزلة اكتر شتا اما صمى الامبورتانت اللي ما تلفتك شو وصلتا انت ما تحصل شوي ايش نرتاتي لا ما نحصلش يرفو ما الورا الويكند اللوغ نسب لي كلهم ده شيء تنكويت اوفيا بنت هبا الشتاء نفتكر المراتي هاي ما تكون الشتاء وتكون تتخسر كده تقعد قرقر من فلودو anyway فيش وصلنا فيش وصلنا في الكاميرا الاسفزارية اسا من جوائية لستا الهيتان كله شريات في بوستو قال داوك لي برمتي لنك نترم ftit għal dawk li qed jinraw il-Rebecca llum l-ewwel darba fil-programm. Rebecca qed tagħmel proġett li jkonsisti f'iktar minn kamra waħda. Però l-ewwel kamra li bdejna naħdmu fuqha, bdejna naħdmu fuqha, bdejt taħdem fuqha fil-programm hija propju l-spiżerija. Iva. U issa ħannibdew ix-xogħol, ħannibdew nagħmlu l-aċċessorji. Li l-aċċessorji kif qed jintaraw hemm biċċa amara, ovvjament iridu nagħmlula issa l-vażetti. L-irqaqat, infatti ġibt ix-xogħol miegħi llum. Tgħid li Rebecca li kollox int ħadd tagħmel. Kollox jiena ħadam from scratch. Il-fliex kien hawn kif qegħdin taraw fuq il-mejda hemm koġ vażetti żgħar, dawk huma mixrin minn barra, huma ta' isin żgħar ħafna, preparajt il-labels, ħalli issa ikollhom il-labels. Tant huma żgħar dal-fliex kien, il-kamra qed jarhom hawnhekk qed jingħad. U biex taħt qegħdin trasparenti. Qegħdin vera żgħar. Trasparenti dawk huma rom. Għandek il-fliex kenaw, dawn huma labels, ħalli sa kif naqtawhom inpoġġuhom m'hemmhekk, min jisan sajjar Charles, ġifieri dawn li qed sajjar li qed tarawnek huma ħwawar għax irridu nimlew il-fliex kemm xi ħaġa, ġifieri dak huwa x-xogħol ta' ħwawar ta' vera. L-huma ħwawar ta' vera. Għax dak stajt imletom bil-ħamrija mhux. Ma jiena le, ma jiena ħobhom bil-kuluri u bir-realistika ġifieri. Ħwawar ta' vera. Mela llum ħadd qed taħdem fuq il-fliex kien u fuq l-aċċessorji. Iva, dik il-biċċa mara irrid nimli għallum. Irrid nara kif għana irrid nimli għallum. Għandek għandek satejru. Għandek satejru nofċa, satejru kwarti ġifiri. Għanna xna. Għandek kif jgħidu bl-Inglis, ample time. Ample of time. Mela, il-fliex kienu baċi kun fadli la dik? Et fadalla l-counter, ikun fija l-advertising, ġifiri mal-ħitan, xkaffar, irridu nimli għu bċa. Fadalla xo, mux ħazin. Fadalla, il-kamra l-ohra li għatam Il-kamra ta' fuq ħadkom. Il-dim inħares il-qoddim. Il-qoddim, ħan niprovaw namel isu bħal uffiċċju jew klinik tat-tabib. Ikun misu jkollu naqra skrivanija, xi bookcase. Jiena naf li meta introduċejt dan il-proġett tiegħek kont tajt ħafna dettalji, dan ġejn ġej pjuttost isu blokku fer. Blokk għandek, ġifieri jisek għandek tliet tikmamar fuq xulxin. Ġifieri taħt ħwienet, u fuq residential jew ħana jgħidu hekk mhux bil-fors residential. Ta' fuq jista' jkun klinik, ġifieri jista' jkun anke fejn jara l-pazjent it-tabib, jew jista' jkun l-uffiċċju tiegħu. Għadek tista' tbiddel il-pjanta. Nistgħu nbiddlu l-pjanta. M'għandekx l-approvazzjoni tal-MEP. Le, l-approvazzjoni tal-MEP hemmhekk, dal-kamra hemmhekk, dan baċ jew xi jagħmel minnha t-tabib ma nafux. Tajjeb ferm, jiena ħanalik taħdem bil-kwint naturalment. Naf li għandek x'tagħmel ħafna, però konvint li fil-ħin qed tagħmel magħna Rebecca llum sa nkunu nistgħu naraw differenza f'din il-kamra, seħilu l-kamra tal-ispiżjar. Kamra tal-ispiżjar, l-ispiżerija. Ta' jfem, Rebecca, jina nirringrazzjak ferm tal-paċenzja li tħubina, kol mistax tiġi maħna għawnek. Minn għawnek jina sa' għad il-linja fil-kċina fejn hemmhekk. Kif nintaraw jina erġajt ħdejn Rebecca. Rebecca natalment mill-aħħar intervent li għamlet fil-bidu tal-programm. She kept herself busy, kif naħidu. U kif għaltinna edha taħdem fuq dawn
L'accessori sta l'AAD, il flisch che tal medicinali vari li hai con edini giù esposti fil flispiseria le date forma dan il model. Hai denna esattamente ciamenti. Sissa, wahanna il labels tal flisch ken u bdejna nimlewa, ma fijom naqra xoll ġifiri għaxinti kull flisch kun ti prova tamlu naqra differenti. Dawn kollox minn ġorġċina tiegħi. Il-mikċina tijaj imma jgħatu iktar dera reali ġifiri minti meta timla għala volja u ma flix kem vera zar xorta jirna xilek ġifiri Dan per eżempju, probablement jew xi mixed herbs. U qed nara li għandha ġabet ma' ħafnix kien ta' diversi shapes. Diversi shapes. Anke sizes. Iva, kollha kollox flirquqija. Allora xogħol tal-pazjenza kemm huma ħelwin imma dal flix kien. Fihom jagħtu naqra aktar dera meta inti issa jiġu hekk kif huma m'inti qed tara d-dettall. Imma meta tarhom ġol l-ixkaffar kollha din ġo postom imbagħad tgħid iva, issa qed joħroġ iktar l-affarijiet kif suppost. U kont qed tgħidli dawn ma xajtuhomx minn Malta, ġifieri. Il-flix kien le dawn il-ġars u hekk ma ssibhomx minn Malta jiena ma nagħmilx ħdiet. Tibgħat għalihom. Ma ta' miex ħġiġ għax kieku wieta mill-ħobta ġifieri. Illa li x-Rebekka naħseb issa drajtuha fejn tista' tagħmel kollox meta ġew affarijiet ovvjament ikollha ta' kwistom bħal dawn il-flixken. Bħal dawn il-flixken hekk imma minn barra sibhom, ġifieri m'għandix problema minn barra u nieħu pjaċir inżidhom naqra dawn il-labels li trid toqgħod taqta' waħda waħda tikkollha u mbagħad l-ġeħ tarassa kemm timlihom. Jiena kont qed ngħidilha lil Rebekka tant huma xogħol fil-ruqija da li dak li hemm iktub fuq il-label żaqas bin nuċċa li ma narhom. Ġifieri. Ma nista' niggarantilkom li. Huma dawn huma vera labels li jeżistu. Ġifieri huma anke ta' żmien il-Vittorjan għax rrid inkun anke preċiża. Kienu labels kbar, ġifieri huma labels oriġinali, imma jiena mbagħad ċekkintom u ovvjament mbagħad speċi trid poġġihom. U għal min jiena konvint li jkun hemm min jitħajjer jagħmel. Jiena nitħajjer nixtieq li xi ħadd jitħajjer. Ma sabi kun soddisfazzjon tiegħek ukoll tkun. Hekk hemm xi ħadd li forsi tħajjer jagħmel minn dawn l-affarijiet. Iba twejdulna illa li x-Rebekka vera tieħu gost li tkun taf li b'dawn l-interventi tagħha fil-programm tagħna tkun ħajret li xi ħadd jaqbad dan il-hobby. U vera. U dawk il-labels isibhom fuq l-internet. Dawn isibhom fuq l-internet fuq Victorian, ġifieri nikteb Victorian Apothecary labels jew chemist u sibhom illum l-internet issib. Kemmikom dal-internet. Iwa l-internet bellezzaw. Issa wara li l-estate dal-flixken, għadek titlikom. Għanni rrit nimla ftit oħra. Nimla ftit, tamlu f-postom. U namlu f-postom. U xikun fadli l-ambad dil-kamra biex l-espezzerija? Irridu nżidu iktar medicinali, iktar minn dawn, iktar kaxxi, għax inti mhux kollox kien jiġi ġol flixken, kienu jinġu anke ġol kaxxi tal-kartun. Irrid nagħmel il-counter, irrid nagħmel il-cash register. Iġġu tfadal ħafna xogħol xi jsir. Tfadal, tfadal naqra. Semmejt il-kaxxi tal-kartun dak tagħmilhom inti jew bħal flix kien isibhom? Le, l-kaxxi tal-kartun nipprova nagħmilhom jiena, l-unika ħaġa minn flok nagħmel kaxxa tal-kartun u nitwija, ġeneralment naqta' biċċa injam, niksija u nagħmilha l-labels ħalli tkun iktar soda, anki ma tintaffiċ bħala kaxxa tal-kartun voi, ta' xi magħmula żgħira. U jiena xi ngħidilkom, min biħsibu forsi jaqbad dan il-hobby, irrid jiddedikalu ħafna ħin. Illa li huwa xogħol ta' attenzjoni u huwa xogħol li jieħu l-ħin għax kollox ċokon. Issa biħtiegħu u li ħadd ma tiġri warajk. Eżatt. Ġifieri dak il-ħaġa jekk inti kellek aptit tagħmel għamel jekk ma kellekx aptit. Dik isabi ħalli jkollok hobby. Hobby proprju biex timla l-ħin liberu. L-ħin liberu tiegħek. Jkollok ħafna? Jkollok ftit.
fil-fatt, tindunaw li aħna għandhom għaddejn bil-programm kważi setajn u nofs. Dan huwa tielet programm li fih tkun Rebecca f'din is-sensiela u sissa dejjem ħadmet fuq din l-ispiżerija li qed tabbilna. U naħseb fadalek programm ieħor biex lesti għadin u vera. U anki tnejn għajdlek. U anki tnejn. Ġwed jieħu idea dwar il-ħin li jirrikjedi. Però kif qalet Rebecca, taħdem meta jkollok ċans. Dan huwa passatemp u jiena knajdu meta jgħidu la x'naqta qalbi u ħadd ma tiġri warajk, ġifieri tista' tgħid. Mhux ħadd tiġri mara u tgħidlek jew ir-raġel fil-każ tiegħek tgħidlek għadhom ma tistieħed your time. Ekku ċar. Minn hawnhekk ħanaddu għall-kċina ħdejn Rebecca neġa' niġu aktar tal fil-programm illa lix il-riċetta ta' fara issa nimmaġina li ħanaddu għar-reklami imma le. Mela Rebecca tidher li dawk il-fliskien kollha li kellha samlithom f'posthom. Qegħdin f'posthom iva. U nimmaġina li daqt naraw il-kamera fuqhom biex taraw da xejn x'differenza għamlu daw issa f'din il- l-ispiżerija, l-apothecary room li bħalissa qed taħdem fuq għajdinna x'kontent tagħmel. Mela, issa tista' tgħid li mlejt il-display, apparti li mlejt id-display bil-fliexken il-mimlijin b'herbs u spices u anki ta' parsi jisu xi tip ta' mediċina u żgħid jekk dawn il-fliexken tal-kulur ngħidulhom aħna li nsew għat-tisjir. Anki spices, herbs li kollhom kuluri differenti. L-effett li ovvjament Rebecca tkun tittamel dan ix-xogħol. U apparti minn hekk zitt anki xi ftit minn iċ-chairs ġifieri milli għandi jiena. Pereżempju waħda mill-iktar importanti huwa l-miżien. Din impossibbli li dak iż-żminijiet kienu kollok spiżerija mingħajr miżien. Waħda mill-iktar fatturi u anki nafx eżatt x'jgħidu lhom dawn anki jkomgħu daw il-bowls li kienu jafġu xi tip ta' għax tajjeb ngħidu li l-ispiżjara qabel ma kienx ikollhom bħal ispiżjara tal-lum kollox lest. Kollox lest ippakkjati kollox post. L-armatura u t-tiulek. Xejn kienu ħafna kienu ħalġuhom huma. Iva, mhux ħafna, kważi kollha l-mediċini kienu ħalġu. Għaxa ħagħa li naħseb dak li għandhom ċerta ta' l-lum jiftakru għaj ġifiri. Iva, iva. U ġifiri għaxi sadin il-reċenti ġit li jinti kollok il-medicina pakkjata. Tajjef, għet jamlu li sinjal li sarin-ħin. Sarin-ħin. Inti għattinna li l-ġimaddi li għadkun għattad tkompli taħdem fuqdin, xie bissi sir issa? Inkomplu nżidu un-armaw aktar un-imlewa bittna. Mux xatamel biex xie t-tamel. Naħseb xie bieċtejna mara uħra, xkaffar, iktar fliex, kanu kaxxiju. Rebecca, grazzi bħal dejjem tal-disponibilità tiegħek. Daw qed ikollna spiżerija lesta. Serħu magħkom. Ftit riklami u mbagħad naslu bl-aħħar mistednin tagħna għal-konklużjoni tal-programm illum.